Dan huwa ser mill-but tal-poplu jeħtieġ li ssir ġustizzja u tintrefa' responsabilità politika. Dan sostnew in-nies li tnejn fil-għaxija kienu preżenti għal protesta li ġiet organizzata mill-Partit Nazzjonalista, protesta illi saret wara li l-ħadd il-gvern ma laqax it-talba tal-Partit Nazzjonalista sabiex b'mod immedjat fil-Parlament jiġi diskuss ir-rekkit ta' serq mill-benefiċċji soċjali li jlaħħaq il-miljuni ta' euro. Waqt din il-protesta ħafna min-nies li tkellmu magħna sostnew il-gvern ta' Roberta Bela huwa gvern li qed jaffaċċja kriżi wara l-oħra fil-waqt li ddeskrivew dan is-serq bħala wieħed mill-aktar każijiet serji li rajna fl-aħħar snin. Da serq minn flusna da gravissimu. Għax qed jisraq lill-poplu Malti hemm ilu batut u mhux qed jieħu dak li ħaqqu. Esaġerat, mhux dak biss kollox hawn iżda affarijiet. Il-Kummissarju Angelo Gaffa tajjeb jarresta lil-Makku u l-balena u x-xark jiġu mas-saqajjaw. Ovvjament mhux ċettabli. Serju ħafna jennu għax aħna nħallsu t-taxxi and we honor our bills u kollox u ħaddieħor jimpala l-miljuni. Apparti minn hekk in-nies saħqu li mhux sew li qed jeħel iż-żgħir biss f'dan kollu, iżda jeħtieġ tintrefa' responsabilità politika minn dawk kollha involuti. Dan huwa cherry on the cake. Inna sejrin 10 snin bordieri minn serqa għall-oħra, għall-oħra. Li jwarrab min-nofs, li jwarrab dik biss soluzzjoni oħra. Kull min ibda bil-ħut il-kbir, mhux in-nies dawk ukoll għax għamlu ħażin. Ibda mill-ħut il-kbir. Kollha hemm bżonn jitressqu l-qorti. Waqt id-diskors li wassal f'din il-protesta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg sostna li bħalissa qed ngħixu fi żminijiet surreali għaliex Roberta Bela les li jisraq lil vulnerabbli sabiex jibqa' fil-poter. Qegħdin ngħixu żminijiet surreali. Żminijiet illi fihom issa sirna nafu mhux biss li Roberta Bela lest illi jikdeb biex taddi tiegħu. Sirna nafu mhux biss li Roberta Bela lest li jbiddel il-liġi biex taddi tiegħu. Issa sirna nafu li Roberta Bela lest illi jisraq lil-vulnerabbli biex jirbaħ il-poter. Bernard Gregg insista illi issa reġa' wasal iż-żmien li tibda l-ġlieda għad-demokrazija għaliex kull ġurnata li tgħaddi qed niskopru skandlu ġdid mill-gvern ta' Roberta Bela. Reġa' wasal iż-żmien li nagħmlu l-ġlieda għad-demokrazija. Dawk preżenti kienu indirizzati wkoll mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone.